Warajna baċir numru 1 f'Bormla. Hawnhekk ix-xogħol beda fl-ewwel nofs tas-sena 2011 u suppost kellu jitlesta s'April illi għadda. Min informazzjoni li ngħatat fil-Parlament matul il-ġimgħa li għaddiet jidher illi s'issa du tlesta biss terz minn dan il-proġett u dan il-proġett hawnhekk f'baċir numru 1 mistenni jitlesta matul is-sajf illi ġej. Terrapien, Ġebel Maqlub, Trabijiet, il-Maqiet u Ntejjen jiddominaw iż-żona magħrufa bħala l-baċir numru 1 f'Bormla. Proġett li nbeda u tħalla nofs leħja b'detriment kbir għar-residenti Bormliżi li ilhom għal kważi sentejn sħaħ jgħixu f'nofsi ta' kostruzzjoni. It-telqa li tħalla fija dan il-proġett qed tħalli wkoll effett negattiv fuq in-negozju tal-lokal b'numru ta' stabilimenti jgħidu li kemm ilu li beda dan il-proġett il-qliq tagħhom naqas bin-nofs. Il-proġett tal-baċir numru 1 jagħmel parti minn proġett ta' riġenerazzjoni tax-xatt tal-Kottonera, proġett li kien imdawwar ukoll b'numru ta' dati ta' tlestija li ma nżammux. Kaġun tal-fatt li x-xogħlijiet waqgħu lura ħafna, hemm min ilu xhur sħaħ ma jistax jagħmel użu mill-garaxx privat tiegħu. Sa dan it-tant nhar il-ħadd li ġej fl-10 ta' filgħodu, il-Kunsill Lokali ta' Bormla ser ikun qed jorganizza protesta b'rabta mal-problemi li qed jinħolqu minħabba li x-xogħol issa ilu wieqaf għal kollox għal ġimgħat sħaħ.